Parteċipanta oħra, Miss Josette Chappell, l-ewwel nistaqt ngħidlek proset, Josette, għax inti oħra minn dawk ħafna li walaħħu il-goals li setjajna. Josette, l-appell tiegħek lil min qed jara l-video. Ikollu tgħidilhom inti għalfejn bdejt, għalfejn qed tisma'jina għandi bżonn illi nibdel. L-ewwel qed xi xtaqt li tibdel u għalfejn ħassejt bżonn. Mela, konti li ftit snin mhux ħażin dejjem inżid u wasalt punt f'ħajti fejn għandi nisma' daqshekk biex qed inħossni tajba, niġi biex inbiddel ma mhux approċċa biex ma nħossniex tajba. F'saħħti bdejt inħossni mmur lura, kollu kien ġani, naqta' nifsi, jiġifieri awtomatikament xi ħaġa rid nagħmel. Jiġifieri u kienet deċiżjoni li kienet ilha in the back of my mind li rrid nagħmel xi ħaġa. Imma sakemm ħadd id-deċiżjoni vera irrid nagħmel xi ħaġa, nagħmel naqra ġewi sakemm fl-aħħar daqshekk. Irid inbiddel. X'kien dak il-punt, il-limit? Mela, l-ewwel ħaġa saħħti iktar. Dejt inħoss il-joints kollha jiġawni, bil-lejl ma nistax noqgħod sew, għajjiena, li kollu għajjiena. Dejt inħossni li jisni ismej biex nagħmel xi ħaġa jiena ħanispiċċa nilgħad. Taf kif? Ovvjament, li kellu kien xed jirriju, għax bejn struggle, jiġifieri kont naf li mhux qed nagħmel tajjeb, imma fl-istess ħin jisni drajt fir-rutina li kollhom, allura jisni dejjem ngħid isma' irrid xi ħaġa trid issir, provajt kemm il-darba waħdi, jiġifieri kemm il-darba ngħid isma' ħanibda d-dieta Monday ħanibda d-dieta. Jasal Monday, forsi mbagħad nerġa' nibda r-rutina. Kien għalhekk li fittix kellna fil-programm bħal dan, jisu forsi għax kien l-ambjent tal-grupp jew kien hemm xi raġunijiet differenti, Joseph? Eżatt, imbagħad l-istess darba minnhom kont dan il-browser fuq Facebook u rajt il-post ta' mill-parteċipanti tiegħek u qed mela l-għadi għamlitha jien kapaċi nagħmilha. U ġieli l-kuraġġ isma' nibgħat messaġġ u rispondejli li ġifieri allura ma tajbux ċans nerġa' mmur lura mid-deċiżjoni li ħadd u ovvjament bdejt. Tajjeb ħafna. Once li bdejt, ikollu tirrakkunta naqra x'bdejt fost differenti, x'kont qed tħobb xi tagħmel, x'għoġbok, għalmin m'għandux idea ta' x'nagħmlu. Għal-bidu qabel ġejt għal-bidu tħabba tal-ixina qatt ma tendejt live exercises xejn. Allura, sakemm lajt u ġejt, imma kif wasaltaw rajt atmosfera vera sabiħa, kulħadd qisu familjari, kulħadd laqani, taf kif. Allura bdejt il-posti isma' jiena waħda minnhom dawn, taf kif mhux ma nfakkur ġo ġibtu tara kulħadd. U tibda tħossok inferiori. Ħassejtni tajba mill-ewwel. L-ewwel ġurnata fimni batejt. Batejt għaliex bdejt ta' nifsi, bdejt l-istordi, imma eventwalment training kelli ħafna jmuna, bdejt tiggwidani x'qed nagħmel dak il-ħin u hekk. U ħassejtni tajba, ġifieri fis-sens dejt il-post jisma' mela billi fallejt l-ewwel darba naqra taf kif kapaċi hawn min jieħu ħsiebi kapaċi jkun. U bit-tieni darba mbagħad minn hemm dejt il-post kambjament kważi mill-ewwel. Anke fin-nifs. Fil-fatt anke jien nagħmel personal circuit training, dejt nagħmlu kollu, dejt il-post iktar b'saħħti, iktar ma nagħmel, iktar ma naħdem, dejt is-saħħa tiġġejja lura. Jkun dejt il-post li vera tajba. Ikollu tkellimna fuq bidliet li forsi bdejt tara, apparti dawk li anke kont tħoss. X'ibdejt tara differenti, Joseph? Mela, ovvjament, min beda jara li beda jisma' qed tonqos taf kif, allura dik hu pjaċir, to be honest. Dejnu hu gost anke nilmess ċertu ħwejjeġ u jekk Tajjeb. U ovvjament inħarsen nara dejnu hu gost. Tajjeb ħafna. L-appell tiegħek kemm qed jagħmel il-video, Joseph, illi forsi qed iħossu x-xewqa li jibdew jinbidlu. Naf li ħafna minnhom ukoll qed iħossu l-bżonn, isma' wasal il-bżonn li nibdel. U li forsi qed ikkunsidraw options differenti. Għalfejn inti forsi jew il-pariri li jaslu li better life. Mela, l-ewwel ħaġa is-support kontinwu. Għaliex ngħidu kif inhi mhix faċli li tinbidel il-lifestyle f'daqqa waħda. Kif tieħol u
ġifieri inti tiegħek konti li vera ġifieri fejn momenti fejn forsi kien hemm dawk il-momenti żgħar li dejna taf tixi ftit qalbi bdejt iħossni isma' m'iniex waħdi taf kif in-nutritionist kienet tgħin ħafna anke mod li kienet tiggwidani x'niekel. U ovvjament nirrikomanda għaliex is-support qed ngħidlek huwa importanti. Jien naħseb għalija kien wieħed mill-iktar affarijiet importanti. L-atmosfera familjari, l-interess holistiku, ġifieri minnkom lejna, dak kien ukoll għaliex ċertu diffikultajiet issib min jibgħat messaġġ pereżempju isma' wara ċejja taf kif, allura tgħid xi ħaġa pożittiva ħafna. Ħaġa oħra xtaqt insemmi għal forsi bħali jiena mbagħad it-tajjeb. U minn minnu sirt naf li fil-fatt minn hemm dejjem intefaħ, to be honest, għandi slow thyroid u kont naħseb, kulħadd kien jgħid jisma' jekk inti għandek slow thyroid aċċetta lilek innifsek kif inti għax m'intix xogħol u mhix vera. Ġifieri, illum nikkonferma li mhix vera. Dejjem nappellaw anke wkoll li tieħed il-medication. Medication huwa dak Ġifieri huwa mhux qabel kont dawn kollha medication ġifieri. Imma xi ħaġa li għax nismaħa ħafna minnhom bħali jgħidlek isma' jien għandi thyroid speech slow thyroid allura qed naċċetta li nnifsi kif jien. Mhux il-każ. Dan l-appell li nafsu li ħajdoq minnejn ħafna nies, ħanajlek grazzi u prosit Ġosett. Ħanippreżentalek ftit bħala kif qed ngħidu waħda mill-parteċipanti illi kellna illi inti wkoll il-ħadd ċertu goals. Ħanippreżentalek id-deposit illi inti kont investejt fil-programm. Ħalli issa apparti minn iżżomm ir-riżultati li ġibt kif jiena diġà naf li inti qed tkompli tużhom u tkompli tibni fuqhom dak prosit tassew, inti wkoll ħajkollok lura id-deposit tiegħek biex ngħidulek grazzi u prosit għal bis-saħħa tiegħek. Dan il-video u tal-messaġġ tiegħek ukoll nafu li ħafna nies ħajbdew jibdu ħajjithom anke grazzi għalik. Biex dik prosit Ġosett.